Il-pariri li ħal-gvern minant nies li mhumiex fil-qasam mediku kellhom konsegwenzi diżastrużi fuq l-ekonomija u s-saħħa pubblika. Wasal iż-żmien li tissewa din il-ħsara. Id-deċiżjonijiet tal-gvern ta' Robert Abela jeħtieġ ikollhom bażi xjentifika soda. Hekk iddikjarat l-Assoċjazzjoni Medika Maltija li tat lill-gvern ġimgħa żmien biex jieħu dawk id-deċiżjonijiet kollha meħtieġa. U b'sens ta' rieda tajba sakemm tinstab soluzzjoni, il-mam ħabbret li se twaqqaf id-direttivi għal 7 tim bit-tama li l-gvern jiftaħ għajnejh. Sfortunatament qalet il-mam il-konsegwenzi kollha li kienet bassret u wissi dwarhom qed iseħħu quddiem għajnejna u l-festa ta' Santa Marija li fiha s-soltu nfakru t-tmiem tat-tieni gwerra dinjija jaf tibqa' mfakra bħala sħaba sewda, hekk kif issa anke li vjaġġar bl-ajru qed ikun limitat. Il-ftuħ tal-ajruport mingħajr l-ebda tip ta' prekawzjoni, l-impressjoni li konna irbaħna l-gwerra u d-deċiżjoni totalment bla raġuni li tingħata promozzjoni lill-attivitajiet tal-massa ħolqu flimkien dak li t-tobba iddeskrivew bħala cocktail letali li se jinżel mor ħafna mal-Maltin. Ħafna pajjiżi issa poġġew lil Malta fil-lista l-ħamra u qed jagħtu lil pajjiżna ċertifikat ta' inkompetenza. Fl-isfond ta' numru ta' każijiet tal-COVID dejjem tilgħin, il-frontliners tagħna qegħdin ta' kuljum jitpoġġew f'riskju riżultat ta' deċiżjonijiet żbaljati frott ir-reba u l-pariri li ġew injorati biex issa x-xogħol ta' dawk kollha fil-qasam turistiku wkoll jinsab f'riskju kbir. Il-gvern ma jistax ikompli jibqa' jagħmilha ta' birruħu li s-sitwazzjoni gravi li nsabu fiha ma teżistix, bit-tobba jiddeskrivu lill-gvern ta' Robert Abela bħal boxer sturdut wara daqqa knockout u li tilef kull direzzjoni. Jeħtieġ li l-istess gvern jaraf l-iżbalji kbar li jagħmel u b'mod immedjat jieħu azzjoni biex tkun evitata aktar ħsara irreparabbli. Fosthom fuq l-anzjani kif spjegat il-ġimgħa il-professur Charmaine Gawci. Is-sitwazzjoni qed turina li bil-mod il-mod qed ikollna anzjani wkoll li issa qegħdin jibdew ukoll jimirdu bil-COVID u għalina hija dik xi ħaġa li hija inkwetanti. It-tobba saħqu li issa waqt li jittieħdu l-pariri tal-esperti fis-saħħa pubblika u skont evidenza xjentifika. U ma nsistew ukoll li l-attivitajiet ta' aktar minn 10 persuni għandhom jitwaqfu għax dawn huma l-akbar kawża tal-firxa tal-virus. Il-mam tajt li jekk irridu nevitaw lockdown ieħor hemm bżonn li jkunu nfurzati b'mod serju iż-żamma ta' distanzi soċjali u l-ilbis tal-maskri.